raġin il-forn. Għandek bżonn minn 2 sa 3 imarif imqarruna post tat-tfal. Salsa tat-tadam, vażett ċanga mitħuna, ftit ġobon għal fuq u ftit żejt taż-żebbuġa. Għalli l-aġin ftit misħun għal 5 minuti u saffix ħin ikun lest. F'bowl separata ħallat it-salsa u l-vażett tal-laħam. Żid l-aġin mat-taħlita. Itfa t-taħlita f'kontenitur, itfa ftit ġobon fil-witx u poġġi fil-forn għal ftit minuti sakemm jinħall il-ġobon. Fl-aġin issib karbohidrati li huma sors tajjeb biex jgħinuk ikollok l-enerġija. Hawn aktar minn 600 forma ta' aġin mad-dinja kollha. Din ir-rokna ġiet miġjuba lilek biex ewqgħat tajba ta' Plasmon.